Dan il-programm ġejmi ġub li l-kom minn Micabliss Persians u Pet Nutrition Limited, blajnuna ta' Smart City Malta. Nilqawkom il-programm ieħor Madagascar id-dinja tal-Annimali. Awguri għas-sena tajba lilkom il-familji kollha tagħkom, nisper li lkollkom sena aħjar minn dik li għaddiet. Programm ieħor illum iddedikat lill-pets u lill-annimali, ovvjament dejjem lan tagħna huwa li dejjem nalmukom aktar kif wieħed joħsieb biex dejjem intawlu l-ħajja tal-pets tagħna. Il-programm interessanti fejn l-lum nerġaw niltaqgħu ma' Matthew Wismayer fejn se nitkellmu dwar in-nutrizzjoni tal-annimali u niltaqgħu wkoll ma' dan ix-xiber ras fejn se laqgħana ma' breeds ras differenti ta' klib wkoll se jkollna s-sezzjoni dwar il-pets eżotiċi dawn kollha minnkom li jħobbu dawn it-tip ta' pets ma tkunx tilfu din is-sezzjoni. U sezzjonijiet oħrajn dejjem nitalmu dwar il-pets tagħna. Infakarkom fil-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-annimali tistgħu titlu hemmhekk taraw ritratti li konna matul il-programm kif ukoll videos verament interessanti u nixtiequkom ukoll tagħmlulna like. Tistgħu tagħmlu domandi wkoll fuq il-Facebook page ħalli mbagħad il-mistiedna li jkolli fil-programm ikunu jistgħu jirrispondukom. Nagħti minnu fih bidu għall-ewwel sezzjoni fil-programm tagħna dwar in-nutrizzjoni tal-annimali u mejn nilqa' lil Matthew Wismayer, which is a synonimu mal-nutrizzjoni tal-annimali. Matthew, nixtieqlek is-sena tajba lilek u lill-familja u nispera li kellek miliet tajjeb. Iva ġew ringrazzja ħafna tal-istedina tiegħek. Ukoll nixtieq nuħu l-opportunità biex l-ewwel ħaġa nawgura il-telespettaturi kollha li joġobhom jarawna is-sena t-tajba, ir-risq u ovvjament ukoll dak jixtiequ kollu jitwettaq min-naħa tagħhom. Nixtieq ukoll nixtieq nagħtik it-tislima wkoll lilek u l-kru kollu tal-programm ix-xewqa t-tajbin tas-sena 2016 nispera li tkun sena tajba ħafna, risq għena u ovvjament dak kollu li nittixtieq għadna wkoll biex u jkollna s-saħħa biex inkomplu fuq dak kollu, fuq dal-programm u ovvjament fil-ħajja tagħna illum il-ħajja ħafna dejjem trid u xejn ġew. U jkollna s-saħħa biex nibqgħu għaddejjin u nikkumbattuha. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna u nirriċċepprika wkoll min-naħa tiegħi. Matthew, llum se nitkellmu dwar ovvjament in-nutrizzjoni, però l-fdalijiet tal-ikel u treats. Forsi xi wħud issa li bdejna s-sena wkoll tajjeb sena ġdida jkun tfadal dawk il-fdalijiet tal-kejkijiet tajjeb u tal-affarijiet tal-ħelu biex ngħidu hekk u dak li jkunu ivan billi nagħtihom ftit mhu ħajġri xejn tajjeb. X'tgħidilna dwar dan ukoll dwar it-treats, it-treats li kulħadd toħob jixtri biex jagħti lill-pezz tiegħu. Eżatt, hija mistoqsija naħseb jiena importanti li semmejta f'da żminijiet għaliex inkunu jilna niġbaw nieklu f'da żminijiet u kif għattint ħafna ikel żejjed, parties, minn kollox u dejjem jifdal xi ħaġa. Il-min santuħ ħadd ma jkun iridu jispiċċa ħafna drabi għand xi wieħed mill-membri tagħna li huma l-pezz tagħna jew il-kelb jew l-qattus. L-Ingliżi jgħidulek once a moocher always a moocher, ġifieri la darba inti tajt xi ħaġa il xi ħadd u tajtu u għamilt eżempju ħażin, dak l-eżempju ħażin ħadd tibqa' tirtu. Għaliex jekk inti tagħmel tagħti xi ħaġa ħażin il-pet tiegħek jew ġi fuq il-mejda u tagħti xi tables kemm ġifieri xi fdalijiet minlik tal-ikel tagħtihomlu, ġeneralment ħajjippretendi li kull darba ħajjiġi li inti huwa l-ħin tal-ikel ħajjiġi ħdejk ħajħares lejk dawk l-għajnejn taħniena u inti ħaċċedi u ħadd ħadd ħelna lih u ħaddieħ xi ħaġa mill-ikel tagħna.
huwa importanti ħafna li din qatt ma sseħħ. Infatti għandna Robert li huwa ovvjament ukoll bniedem intieħs ħafna f'dan l-affarijiet ta' behaviourists u dejjem ċertament qatt m'għandna nħeġġeġ in-nies li l-klieb, speċjalment il-klieb u anke l-qtates, għax il-qtates jekk jien għandi qtates id-dar, jekk tagħtihom jekk tibda tiddarihom li xej mhux xej u meta inti tiekol jibdew jiġu ħdejk biex tibda tiegħhom l-ikel tiegħek ukoll. U dik qatt m'għandha sseħħ. Għaliex speċjalment anke jekk ikollok in-nies id-dar xi darba pereżempju tistidan xi nies id-dar u għalihom jekk jiġu hemmhekk ukoll mal-mejda forsi jersqu lej il-mistieden tiegħek. Insa tħossok imbarazzanti u għalih mwet jammel xej ħażin għax hija parti u jiġi integrat bħala membru li jista' jgħod fuq il-mejda u jiekol u jgħod ovvjament idur miegħek. Għalhekk huwa importanti ħafna li dejjem nisseparaw dak li huwa l-ikel tal-annimali tal-pets, ġifieri jekk aħna jmistu jiekol id-dry food jew wet food għandu l-ħin tiegħu, għandu proprju r-rakna tiegħu fejn jieklu u dejjem għandna nżommuhom il-bogħod mill-mejda, dik hija l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa, il-fdalijiet tal-ikel huma xejn ħlief konsekwenzi ta' problemi ta' obeżità fil-pezz tagħna. Jiġifieri qatt m'għandna nagħtu ikel il-fdalijiet tal-ikel għax il-fdalijiet tal-ikel huma kalorija żejda għall-pezz tagħna, għax il-pezz tagħna jkollhom l-ikel tagħhom u mbagħad barra dak kollu jiġu ukoll għal-fdalijiet tagħna u dak iż-żejjed tal-fdalijiet tagħna tfisser iżjed kaloriji, iżjed problemi ta' piż għall-pet tagħna. Ħafna drabi l-fdalijiet ma jkollhom xejn ukoll bħala valuri nutrizzjonali. Jiġifieri ovvjament meta aħna tieklu id-dry food u l-wet food tagħna ikun nutrizzjonalment bilanċjat. Imma meta aħna nagħtu bl-addoċċ li kell tal-pezz tagħna mil-fdalijiet tagħna ovvjament m'hemmx xejn nutrizzjonalment bilanċjat. Allura di hija wkoll xi ħaġa li hija ta' żvantaġġ għall-pezz tagħna. Problemi wkoll bil-ħwawar, infatti il-programm il-ġimgħa l-oħra semmejna wkoll ħafna ingredienti li jagħmlu ħsara l-pezz tagħna. Il-ħwawar wkoll iwasslu wkoll għal problemi ta' digestivi fis-sistema wkoll sew tal-klieb u sew tal-qtates. Allura kemm jista' jkun aħna qed nagħtu l-fdalijiet bil-ħwawar li jkun hemm ukoll jistgħu jagħmlu ħsara. Jekk aħna iżjed nagħtuhom l-ikel minn tagħna wkoll ġew il-fdalijiet tal-ikel press li għandhom palat tajjeb ħafna, u mbagħad jista' jkun ukoll li l-klieb u l-qtates ma jkunux inklinati biex jiklu l-ikel tagħhom. Għaliex it-toma forsi tal-ikel tal-fdalijiet tal-ikel jista' jkun iżjed ta' interess għal-pezz u mbagħad inti tkun qed tikkrea problema oħra għaliex meta jiġu biex jiklu l-ikel tagħhom u mbagħad kemm ovvjament jista' jkun il-każ li ma jkunux inklinati li jagħmluha. Meta inti qed tagħti l-fdalijiet tal-ikel u qed jiġi mal-mejda speċjalment, inti qed tinkoraġġih biex ikun tip ta' ħallil, ġifieri jisraq l-ikel. Ġifieri inti qed tinkoraġġih f'mod mingħajr ma tkun taf inti stess li jkun qiegħed qed iddarrih li jista' jisraq jew jista' jieħu biċċa minn x'imkien mill-ikel minn x'imkien. Ġifieri jekk int sa tħalli l-ikel barra, jekk inta tiddarrih li l-problem li l-ikel tagħna mhux problema, fejn ħajsibu da, forsi noħorġu mill-kċina u nħallu xi ħaġa fuq il-mejda, ċertament nistgħu qed inkunu qed inkoraġġu biex jagħmilha iżjed. Allura dawn huma kollha ovvjament sitwazzjonijiet skomdi li meta aħna qed nagħtu l-fdalijiet tal-ikel, speċjalment meta nkunu preżenti mal-pezz, hija xi ħaġa li mhijiex komda. Jiena ċertament dejjem kemm jista' jkun ma nħeġġieġ li kull sit ta' pezz jagħmel dat-tip ta' jagħti dat-tip ta' ikel il-fdalijiet il-pezz tiegħu. Jekk xi darba ikolna xi biċċa laħam minflok forsi nagħmlu għax tajt ma jien nagħmlu biċċa laħam billi tnaddafha u tagħti l-muskolu il-laħam tajjeb ma tkunx qed tagħmel ħsara għaliex u titfgħu fil-bawl imma mhux li tagħtihulu f'idejh meta jkun dejk. Dik hija xi ħaġa oħra. Issa fuq it-treats
it-treats ħafna drabi jagħtu l-istess soddisfazzjon tal-dalijiet tal-ikel. Imma id-differenza hija li l-ewwel ħaġa xorta qed jgħinuk biex tagħmel bonding li inti qed tagħmel relazzjoni tajjeb jiġifieri jekk kelb jew qattus qed jagħmel xi ħaġa tajba li inti trid tiġi iżjed viċin tiegħu, ċertament it-treats huma mezz tajjeb. Però li hemm tajjeb it-treats meta jagħmluhom il-fabrikanti min jimmanufatturhom huwa importanti ħafna li huma jieħdu konsiderazzjoni meta jkunu treats tajbin li jkunu nutrizzjonalment bilanċjati u jkunu ta' kwalità tajba. U ħafna inqas kaloriji minn dawk il-fdalijiet tal-ikel li aħna meta nagħtuhom il-fdalijiet tal-ikel. Fir dik hija xi ħaġa għaliex it-treats qatt m'għandhom ikunu iżjed minn 5% ġenajda 5% tal-ikel kollu nagħtu f'ġurnata. Hawn nies naf sidin tartates li jixtru treats u jgħidlek jiena treats biss ikolli, dak huwa ħażin ħafna. Għax dawk huma l-ewwel ħaġa għattus mhux magħmul biex jikolli treats biss. Alla folja it-treats m'għandhomx l-elementi kollha li jagħmluh complete food. Ċifri jagħmluh dieta kompluta. Huwa importanti ħafna li dik dawk iżommhom biss forsi tagħtih ftit ħafna darba kuljum biċċa żgħira one jew ġiex biċċiet u ħafna ħsin hawn tip ta' jiġu forhom twal u tista' taqtaħħom jiġu biċċiet ukoll bħala bits, però jekk ħatati qatt m'għandek tagħti volumi kbar u qatt m'għandu jkun iżjed minn 5% bħala massimu minn 3-5% tal-volum tal-pis li għandek tagħti il-qattus tiegħek jew anke l-kelb tiegħek. Dik hija xi ħaġa importanti li nisħaq u li nkoraġġixxi ħafna s-sidien. Għaliex id-dixxiplina kif inhi tajba lina huwa importanti kważi iżjed għall-pezz tagħna. Għax il-pezz tagħna huma bħat-tfal jekk iddarrihom tgħallimhom ħażin ħajkbru u ħajjieħdu drawi ħżina, imma jekk ħaddarrihom ħaddihom tagħlim tajjeb ċertament ħadd gawdi l-frott ta' dak kollu tajjeb li tkun għamilt biex tedukhom u jieklu tajjeb. Tajjeb, ħafna importanti ħafna disċiplina. Rigward il-data tal-iskadenza, ġifieri meta aħna nixtru il-prodott tajjeb ikollhom id-data tal-iskadenza. Iva. Kemm wieħed għandu jatikasa din? Tajjeb, jiena nappella ħafna il-konsumaturi meta jmorru jixtru dejjem jaraw id-data fuq il-prodott. Għaliex min ma jarax id-data jista' jkun li forsi għal xi raġuni m'hemmx data, mhux suppost ma jkunx hemm data, kull prodott irid ikollu data. Issa, id-dry food, ġeneralment dry food tajjeb dejjem ikollu xi sena, bejn sena u nofs. Issa jiddependi wkoll mill-elementi tal-preservattivi li jużaw. Jekk jużaw vitamina E, vitamina E iżjed jitkisser malajr u jibda jossida ruħu iżjed malajr. Ġifieri jibda jiddegrada iżjed malajr għax li jiġri mbagħad ix-xaħmijiet huwa li jiddegrada l-ikel. Allura meta jkollok il-preservattiv, il-vitamina E li tibda ma tagħmilx użu tagħhom funzjoni tajba, jiġi nkontatt ma l-ossiġenu u l-ossiġenu jagħmel kimika reazzjoni ta' chemical reaction mal-xaħmijiet u ovvjament jibda jieħżin l-ikel, jibda jgħidu low oxidation, jossida ruħu. Min-naħa l-oħra il-wet foods li jkunu fil-bottijiet, dawk idumu bejn sentej u tlieta. Iżommu iżjed għax huma iżjed airtight, hemm inqas ċans li jidħol l-ossiġenu u ġeneralment ikollhom data itwal. Meta ninsemmuha dry food ġew, meta jkollok pereżempju additivi li fihom preservativi li jkollhom BHA, BHA, BHT, etoquixin, semminijom kemm il-darba, dawk huma xi ħaġa artifiċjali, mhumiex naturali. Jiena dejjem inħeġġeġ il-sidin tal-pezz biex meta jixtru l-ikol tagħhom jippruvaw jiddentifikaw preservativi li huma dejjem msawrin bl-ingredjenti naturali. Fost dawn vitamina E hija waħda minnhom. Tajjeb ħafna. Rigward meta jiddigrada l-ikel tajjeb, x'inhu huma l-elementi ġifieri inti semmejt xi wħud, però hemm xi elementi oħrajn? Eżatt. Hija naħseb mistoqsija importanti għax meta nixtru dry food
huwa importanti ħafna anki li kell in ġenerali. Huwa importanti fejn għandna nistorjaw, fejn għandna nitfgħu nħażnu l-ikel tagħna. Hemm erba' elementi li bażikament jiddegraddaw l-ikel, iġelu l-ikel jitlaq malajr. Fost dawn huma l-ossiġenu għax inti meta jidħol l-arja, pereżempju xrajt dry food, xrajt pakketta dry food u daħal l-arja, inti l-arja l-ossiġenu mhux qed jagħmel ġid għall-prodott għaliex ma jibqax frisk. Allura huwa importanti ħafna kemm jista' jkun ikun airtight, jekk niftħu borża importanti meta nitfgħu l-ikel ġol-bawl, nistiġillaw tajjeb u anki nippegjaw jew narqu b'xi sil biex hu kemm jista' jkun l-ossiġenu ma jidħolx ġewwa. Dik hija importanti ħafna. Is-sħana. Is-sħana hija element ieħor importanti li jiġi l-ikel jiddegrada ruħu malajr. Temperatura importanti, dejjem qed ikun room temperature. Fis-sajf pereżempju, jekk inti qed tħalli l-ikel dej ix-xemx diretta fuqha dak ħażin. Anki pereżempju jekk aħna morru nixtru mill-peċċa, hu importanti li l-ikel ma jkunx faċċata tiegħu x-xemx inkollu u jkun ilu għandu forsi ftit żmien, dak huwa ħażin, għax l-ikel ma jibqax frisk. Min-naħa l-oħra l-umdità. L-umdità huwa wkoll xi ħaġa element li ma jagħmilx ġid. Għaliex jista' faċilment jumda l-ikel ukoll. Dejjem għandna nżommu ġo post nieċef l-ikel tagħna u l-bogħod mill-umdità. Infatti jekk għandżommu l-ikel ġo basements, ġo kamra ta' bathrooms, fil-bathrooms, laundry rooms, dawk huma kollha postijiet li għandna dejjem nevitaw. Qatt m'għandna nżommuhom hemmhekk jekk għanżommu l-ikel meta nixtruh, għalhekk huwa tajjeb li dejjem nixtru kemm għandna bżonn. Aħjar tixtri minn flok pakket kbir tixtri pakket żgħir li ħajservik ġimagħtej li għandek kontroll fuq u taf li hija ġo post tajjeb milli titfa' ħafna ikel id-dar, titfa' tistorja forsi f'xi post li mhuwiex f'elementi tajbin, għaliex ovvjament imbagħad jekk jiddegrada l-ikel imbagħad ħajjirrifletta fuq istat fiżiku tal-kelb jew tal-qattustan jew tal-kull pet. L-aħħar ħaġa hija d-dawl, semmejta wkoll id-dawl ukoll ix-xemx diretta tagħmel ukoll ħsara l-ikel. Issa jiena dejjem nissurġixxi jekk qal nixtru pet food. Illum jeżistu bramen aw bramen tista' tixtrihom minn kull tip ta' ħanut, titfa' dry food ġo fih, tippegja dry food u terġa' tissiġillah doppju. Ġifieri inti tkun qed tissiġillah darbtejn. U hekk l-ikel jibqa' lek ħafna żied frisk. Ukoll qed iżommu kemm jista' jkun minn elementi esterni li jistgħu ovvjament jiddegraddaw l-ikel. Dawn huma ftit spunti li xtaqt nagħti, ftit pariri il-konsumaturi huma affarijiet sempliċi huma affarijiet forsi ovvji, però tajjeb insemmuhom ukoll għaliex bi ftit pariri li tajna llum ċertament ovvjament jekk nżommu l-ikel dejjem iżjed frisk u disponibbli għall-pezz tagħna, l-ewwel ħaġa l-pezz ħidu żjed pjaċir jiklu u min qes ċans li l-pezz ikollhom xi problema fiżika. Eżattament, importanti ħafna wkoll li ngħidu ħsieb inżommu l-ikel magħluq kif suppost u x'hekk. Grazzi ħafna Matthew, interessanti bħas-soltu dejjem tallimna u nitallem ħafna minn għandek jiena u nafs kull telespettaturi wkoll isegwu din is-sezzjoni b'interess għaliex jitalmu ħafna dwar nutrizzjoni tal-annimali. Minn hawnhekk kien se ngħaddi għas-sezzjoni li jmiss, però nfakkarkom li tistgħu tagħmlu d-domandi lil mistiedna tiegħi fuq il-Facebook page Madagascar id-Dinja tal-Annimali.